Kien hemm bżonn ta' intervent tal-Istat għal-bidla fil-mentalità. Dan sostnietu l-antropoloġista Rachel Scicluna f'intervent li għamlet il-ħadd filgħodu waqt l-intervista mal-Prim Ministru fejn tkellmet dwar il-liġi li għaddiet mill-Parlament din il-ġimgħa għal rappreżentanza iżjed ugwali bejn is-sessi. Ħafna għalhekk nemmen li ħafna drabi jekk ma jsirx intervent statali, ġifieri intervent minn fuq, il-ħsieb kollettiv xiġifieri, ġifieri il-ħsieb li aħna mdorrin bih dak li nieħdu for granted ta' kif inġibu ruħna, ta' kif naħsbu, kif nimxu fil-ħajja tagħna ta' kuljum ma jiċċaqlaqx. L-esperta tal-atteġġjament tal-bniedem komplet tispjega li biex pajjiż jidra riforma ikollu bżonn li tinħoloq realtà alternattiva. Ma ninsewx li biex tirriforma pajjiż trid tibda billi tiżra u tindokra biex toħloq dik ir-realtà alternattiva li forsi ħafna aħna tal-ġeneru femminili n-nisa nixtiequ li nimxu l-bogħod mill-sistema patriarkali. Waqt l-istess intervista mal-Prim Ministru tkellem ukoll l-opinjonista Desmond Zammit Marmara li faħħar riformi li saru fil-qasam tal-ġustizzja u l-governanza. Irridu niftakru wkoll li dawn huma sistemi li wiritnihom mill-indipendenza il-hawn. Jiġifieri dawn mhumiex affarijiet noħoloq il-gvern preżenti imma huma affarijiet li ilhom magħna kemm ilna indipendenti. Naħseb li kienet importanti għax hawnhekk jidħol il-qofol ta' demokrazija dik li semma l-Prim Ministru li jinfatam l-eżekuttiv il-ġudikatura. Zammit Marmara kellu klim ta' tifħir lejn l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. U anki il-fatt li l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu b'mod indipendenti, b'mod effiċjenti. Irrimarka li l-Pulizija taħdem mod għaqli u qed tieħu l-ħin tagħha biex tinvestiga l-każijiet. Hawnhekk semma l-każ tal-qtil ta' ġurnalist li nqatel b'numru ta' tiri fl-Slovakkja. F'dan il-każ il-Pulizija Slovakka għaġlet billi arrestat u resqet tal-legat mandant li spiċċa liberat minħabba nuqqas ta' provi ftit ta' żmien biss wara.